Iktar minn 1800 persuna kull sena f'pajjiżna jitolbu l-għajnuna biex jindirizzaw il-problema tad-droga. Bejn l-2013 u l-2016, it-talbi tal-ewwel darba ta' għajnuna żdiedu minn 220 persuna għal aktar minn 280. Din l-istatistika ġiet ippreżentata mill-kap tan-National Focal Point on Drugs, Carlo Olivari de Manuele, waqt it-tnedija tal-Konferenza Nazzjonali bit-tema ħajja ħielsa mid-droga flimkien ban wieħed li ser issir nhar 3-26 ta' Ġunju fid-9 ta' filgħodu ġewwa l-binja tal-Parlament, kollaborazzjoni mal-Caritas, is-Setqa u l-Fondazzjoni Oasi. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun qed tikkollabora bisħieħ mal-Parlament Malti u l-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali biex twassal il-vuċi tal-batut u ta' dawk konċernati minn din ir-realtà. Fl-indirizz tiegħu, Olivari de Manuele tkellem dwar il-qada attwali tal-abbuż ta' droga f'pajjiżna. Fejtlu nies ġodda li qegħdin jitolbu għall-għajnuna qegħdin naraw li l-kokaina ħadet is-sopravvent u bażikament hija d-droga primarja li qegħdin isibu li hija diffikultà għalihom. Wara tiġi l-kannabis. Mbagħad ovvjament hemm l-eroina. Dan ma jfissirx li hemm xi paragun bejn droga oħra, kull tip ta' droga hemm bżonn li tiġi indirizzata. Minkejja dan l-eroina tibqa' l-aktar droga trattata b'aktar minn 70%, segwita bil-kokaina bi 15% u l-kannabis bi 11%. Matul l-2016 mitu 5 persuni b'kawża diretta tal-abbuż ta' droga u qegħdin jitqasmu aktar minn 330,000 siringa b'xejn kull sena. Jidher li hemm konċentrament qawwi ta' problemi ta' abbuż ta' droga mad-dawra kollha tal-port. B'70% li tolbu l-għajnuna jgħixu f'dawk l-inħawi. Jidher ukoll li l-użu tar-reżna tal-kannabis żdiedet ħafna, b'kważi 50% żieda b'dawk maqbuda bil-pussess tagħha u kważi 30% jinqabdu jitraffikawha. Irdupjaw ukoll il-ksur tal-liġijiet brabta mal-abbuż ta' droga b'aktar minn 380 offiża fl-2012 għal ftit inqas minn 780 fl-2016. Quddiem dawn ir-realtajiet il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-ħarsien tal-Familja u Solidarjetà Soċjali, Claudio Grech, tkellem fuq l-importanza li tingħata viżabilità lil problema tal-abbuż tad-droga li din toħloq problemi soċjali u miżerja fil-familji. Bħala oppożizzjoni li hija impenjata biex taħdem bisħieħ fil-qasam soċjali ser inkunu qed nipparteċipaw b'mod attiv f'dan il-proċess biex aħna naraw li kemm jista' jkun f'pajjiżna jiddaħħlu aktar miżuri leġislattivi, l-Aġenziji tal-Infurzar jingħataw aktar għodot biex ikunu jistgħu jiġġieldu kontra din il-problema. Dan wara li taqa' ma' familji li saħansitra tilfu qraba kawża tad-droga. Fil-fatt, l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia faħħar lil Claudio Grech tax-xogħol kbir tiegħu fil-qasam soċjali u saħaq li din hija waħda mill-inizjattivi xempju ta' kif tkun viċin tad-demokrazija parlamentari.